F'dil-katakezi jeżisti se nkomplu nirriflettu dwar l-Ispiritu Santu fil-kitbiet u fil-ħajja ta' Santa Faustina Kowalska kif insibuhom speċjali fid-djarju tagħha, il-qaddisa tal-ħniena divina. Illum sejrin naqraw il-paragrafu 451 mela l-entri fid-dajri tagħha fuq 51 u fiha naraw sejra tgħidilna f'dil-kitba frabta mal-Ispiritu Santu. Faustina tikteb hekk. Darba wara tqarbin smajt dan il-kliem: Inti l-amara tagħna. F'dak il-ħin jien ħassejt ġewwa ruħi il-preżenza tas-Santissima Trinità, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ħassejt li jiena kont it-tempju ta' Alla. Ħassejt li jiena kont bint il-Missier. Ma nistax infisser dan kollu ma l-Ispiritu jifmu sewwa. Int tjubija bla tarf kemm tiċċekken quddiem il-kreatura msejkna tiegħek. Din l-esperjenza partikolari eżistijaj ta' Santa Faustina naraw li sseħħ fil-kuntest tal-Ewkaristija wara it-tqarbin. Għalina ninsara ħbib kieku aħna nifmu verament dejjem aktar kif l-Ewkaristija hija verament Ġesu innifsu u għaliex Ġesu huwa maqut mal-Missier u mal-Ispiritu Santu. Kull darba li aħna nitqarbnu aħna nieħdlu f'intimità ma' Trinità. U hawnhekk naraw kif Santa Faustina f'dal paragrafu partikolari torbot l-Ispiritu Santu ma' Trinità u Trinità mal-Ewkaristija. Araw eżistijaj kif mill-aspett mhux ta' talim ma mill-aspett ta' esperjenza Santa Faustina turina il-verità tat-talim li aħna ġejna malma u li tallibna l-kelma ta' Alla. ċerti qaddisin, ċerti persuni l-mulejja tihom il-grazzja li anka dawn il-veritajiet daqshekk profondi mhux biss ikunu ħanidu hekk esperjenza ta' fidi imma jsiru anka esperjenza reali. Sa il-mulej li lna jagħtinix dawn l-esperjenzi jew le, frankament ma tagħmilx differenza għall-fidi tagħna u laqqas għandna noqogħdu niġru warahom, però meta l-mulej jippermettihom, meta l-mulej jagħtihom hemm raġuni għaliex u nilqawhom anke b'umiltà u bi gratitudni. Imma minn hawnhekk aħna nitgħallmu eżistijaj. Mod speċjali wara tqarbin nirrealizzaw li l-ikbar talba li aħna nistgħu nagħmlu wara tqarbin huwa li nitolbu l-Ġesu jimlina bl-Ispirtu tiegħu. Ġesu rxuxtat eżistijaj meta daħal fiċ-ċenaklu lill-apostli nefaħ fuqhom għalhom irċievu ħudu l-Ispiritu Santu. Dan Ġesu rxuxtat jidħol fiċ-ċenaklu ta' qarbna f'kull tqarbina li aħna minna. U hemmhekk anke lilna l-mulej jgħidilna kull darba ħudu l-Ispiritu Santu, irċievu l-Ispiritu Santu. L-ikbar rigal, l-ikbar grazzja li nistgħu nitolbu Ġesu Ewkaristija u li jimlina bl-Ispirtu qattis tiegħu. Din hija xi ħaġa maħbubin tiegħi li aħna m'għandna qatt nejjew nitolbu. Inħossu xi ħaġa u ma nħossux mhuwiex importanti, mhuwiex l-iktar ħaġa importanti. Imma l-iktar ħaġa importanti hija li aħna naġixxu fil-fidi, nemmnu f'min qegħdin nirċievu, nemmnu il-dak li jrid jagħtina. Eżisti. U Faustina hawnhekk tqabbel lilha nfisha bħala it-tempju ta' Alla. Aħna nafu li San Pawl jitkellem anka minna l-insara u anka mill-Knisja bħala komunità bħala it-tempju ta' Alla, it-tempju tal-Ispirtu biex inkunu iktar preċiżi. Hawnhekk eżisti kull darba li aħna nitqarbnu u aħna nsiru ħaġa waħda dejjem aktar ma' Ġesu, l-Ispirtu ta' Alla jammar ġewwa fina, aħna ġisimna ma mhux ġisimna biss ir-ruħ tagħna, moħħna,
qalbna, l-psike tagħna jsiru il-post fejn Alla jammar. U dinja kbira u sabiħa sistej. Li tirrealizza li dan Alla jammar fik mhux barra minnek. Il-ġenna da f'qalbna, is-sema hija f'qalbna, is-saltna t'Alla hija fina. Kollox ġol bniedem mhux barra minnu. Li mammet huwa daqshekk sabiħ u qattis. Fih hemm il-preżenza. Jalla sistijaj, l-Ewkaristija tkompli tiftaħna, kull qudiesa tkompli daħħalna aktar fil-fond dal-misteru li tagħmel minna tempju tal-Ispiritu Santu. Fil-paragrafu 472 eżistijaj Santa Faustina għandha kitba oħra li fiha anka tissemma l-Ispiritu Santu u dejjem għal darb'oħra faqda ma' Trinità Qaddisa. Ħanisimgħu x'tikteb u naraw anke aħna x'nistgħu nitalmu. Araft iktar ċar minn qatt qabel it-tliet persuni divini, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imma l-esseri tagħhom, l-ugwaljanza u l-majestà tagħhom huma ħaġa waħda. Ruħi tinsab faqda ma' dawn it-tlieta. Imma jien ma nafx kif din il-ħaġa nista' nfissirha bil-kliem. Ruħi tista' tifhimha sewwa. Min ikun maqut ma' wieħed mit-tlieta persuni huwa b'dan il-mod maqut mas-Santisma Trinità kollha, għax l-għaqda tagħhom ma tistax tinqasam. Hawnhekk eżistijiet naraw li Faustina qiegħda anke tikber qiegħda timmatura f'din l-esperjenza partikolari tal-Ispirtu fil-mixja tal-ħajja tagħha. Tgħidilna li għarfet b'mod ċar iktar minn qabel. Xi fisser dan? Dan ifisser eżisti li aħna nimmaturaw, li aħna nikbru. Dan ifisser li aħna għandna esperjenza dejjem aktar profonda fil-mixja tal-ħajja tagħna. Ma nistgħux ngħidu li nafu biżejjed li esperjenzajna biżejjed illi dejjem hemm iktar eżistijej. Importanti ħafna li aħna ma neħlux. Dejjem hemm aktar aħna x'nistgħu nesperjenzaw minn Alla fil-mixja tal-ħajja tagħna. Dan li Faustina l-ewwel parti hawnhekk qed tgħid. Hawnhekk femet ħafna l-ugwaljanza ta' tliet persuni. Il-tliet persuni huma indaqs. Eżistiew dan huwa fil-qalba tal-misteru ta' Trinità li l-Ispirtu Santu kemm isabeħ li Faustina taraħ fil-kuntest ta' Trinità Qaddisa. Għaliex jekk immorru fl-istorja tal-Knisja eżistijaj, id-divinità tal-Ispirtu Santu damet ma ġiet rikonoxxuta eżistijaj. Ġifieri fil-Knisja kellna dibattiti u diskussjonijiet kbar għal pit-teoloġi u konċilji biex wasanna li verament narfu b'mod sieħ illi Ġesu huwa Alla u bniedem. Imbagħad wara dan kellna dibattitu sħiħ fil-Knisja sabiex aħna narfu verament li l-Ispirtu Santu huwa Alla. Dan huwa proċess eżistijej fil-Knisja biex għarafna li l-Ispirtu Santu verament huwa Alla. Mhix xi ħaġa ovvja li l-Knisja femmitha laqgħa mill-bidu. U din eżistej ma tkun biss fit-teoloġija tagħna, ma tkun fl-esperjenza tal-ħajja tagħna. Sam aħna l-Ispirtu Santu fl-ispiritwalità tagħna, fil-ħajja tagħna, verament nistmawh ta' Alla daqs il-Missier u daqs l-Iben tgħiduli fil-kredu hekk ngħidu u hekk hu, u fil-karti jekk nemmnu u hekk nistqarru u hekk hu. Imma fl-esperjenza personali tiegħek aħna l-Ispirtu Santu nadurawh għax huwa Alla, tadurah. L-Ispirtu Santu inħobbuh għax huwa Alla. L-Ispirtu Santu il-mulej kif jgħid San Pawl f'ħajjitna għax huwa Alla. Aħna l-Ispirtu Santu immexxija minnu għaliex huwa Alla tagħna.
Eżisti. Ħafna drab l-Ispiritu Santu ma rafniex biżejjed fl-ispiritualità fit-talb tagħna bħala verament dak li huwa Alla. Dan li nistgħu nieħdu minn dal qed tgħidilna hawnhekk Fawstina li t-tlet persuni huma indaqs. Eżisti. Ċertament fit-Trinità il-persuni huma ndaqs, Missier, Iben, Spiritu Santu mhumiex l-istess. Il-Missier mhux l-Iben mhux l-Ispiritu. U għandhom missjoni differenti. Il-Missier kollox ġej minnu, dak li l-Missier jagħtina jagħtuna permezz ta' Ibnu, u dak li l-Iben irid jagħmel fina jagħmlu fl-Ispiritu Santu mela mill-Missier permezz tal-Iben fl-Ispiritu Santu. Mod ieħor kif aħna nistgħu naraw anke l-missjonijiet differenti ta' kull persuna fih dan it-Trinità, il-Missier huwa dak li joħloq, l-Iben huwa dak li jifdi, l-Ispiritu huwa dak li jqaddes. Eżisti. Issa aħna Fawstina waqt tgħidilna li kull għaqda ma' xi ħadd mill-persuni tat Trinità iddaħħalna dejjem f'għaqda mat-Trinità sieħa. Melek l-Ispiritu Santu jwassalna Ġesu, Ġesu joħodna għand il-Missier. Araw eżisti din hija isbuħija ta' Trinità li tammar ġewwa fina u sbuħija l-Ispiritu Santu niskopru dejjem aktar fih dan it-Trinità qattisa. Fil-paragrafu 478 imbagħad Santa Fawstina tkompli titkellem aktar minn dir-realtà tal-preżenza tal-Ispiritu tAlla li jammar ġewwa fiha faqda waħda mat-Trinità u hija bħala t-tempju tal-Ispiritu. Number 478 tgħidilna hekk, jiena naraf f'talba qed tgħidha di li inti tammar ġewwa fija qed tgħid lil Ġesu flimkien mal-Missier u mal-Ispiritu Santu. Jew aħjar naf li qiegħda ngħix ġewwa fik u Alla li ħadd ma jista' jifhmu. Araw eżisti il-profondità ta' Santa Fawstina fl-arfin tal-Ispiritu Santu. Jiena naraf li inti tammar ġewwa fija. Flimkien mal-Missier u mal-Ispiritu mela qed terġa' tinsisti dak li qalet qabel. It-Trinità tammar fiha. Imma mbagħad tgħidha b'mod iktar profond li jien nammar fik. Dan huwa eku tal-Vanġelu eżisti ma' speċjali tal-kapitlu 15 ta' San Ġwan. Jiena fikom u intom fija. Profonda eżisti xiġifieri Alla fina u aħna f'Alla. Hija kbira. Hija kbira ta' fuxta. Meta narfu l-kobor ta' minn aħna l-bnedmin li Alla jammar fina mhux barra minna. Kemm għandna bżonn nifqu fuqha di. L-Ispiritu tAlla jammar fik. Issa Fawstina qed tgħid iktar minn hekk u int tammar fih. Bħalma l-ħuta hija fl-ilma, bħalma aħna fl-arja, hekk aħna f'Alla. Tistgħu tifhmu eżisti bħalma l-ħuta fl-ilma, hekk inti f'Alla. George Preka tant kien ħobb iġib dan eżempju. Li aħna f'Alla bħalma l-ħuta taw fl-ilma aħna ngħixu f'Alla. Araw eżisti Alla huwa qrib tagħna wis aktar milli aħna nistgħu naħsbu u nimmaġinaw. Kemm għandna bżonn nkunu persuni umli, nies ta' talb biex nirrikonoxxu dawn il-veritajiet profondi eżisti li jekk noqogħdu naħsbu fuqhom m'għandniex ċans naħsbu f'affarijiet oħrajn li jispiċċaw li għaddu u li mhuma xejn. Ħdejn. Skużawni. Din il-verità kbira ta' minn aħna. Fawstina mbagħad f'number 486 tkompli titkellem dwar kif hija tgħix fil-preżenza tal-Ispiritu Santu. Hija realtà vera sabiħa. Tgħidlek, Ġesu meta int tiġi għandi fit-Qarbien Imqaddes, ara mela Fawstina dejjem għarfet din il-preżenza tal-Ispiritu frott l-Ewkaristija. Ġesu li jagħtina l-Ispiritu Santu fit-Qarbien.
tkompli tgħid, inti li flimkien mal-Missieru mal-Ispirtu Santu ndinjajt ruħek li tiġi tammar fil-ġenna żejra ta' qalbi. Dan ġa tkellimna fuq din l-inabitazzjoni tal-Alla fina. Nipprova, hawnhekk vera ġejja sabiħa eżisti, jipprova wifmu dan kollu. Nipprova inżommlok kumpanija matul il-ġurnata. Ma nħallikx waħdek lanqas għal waqt wieħed. Għalkemm inkun fil-kumpanija ta' nies oħrajn jew flimkien ma' tfajliet tagħna li nieħdu ħsiebhom, qalbi dejjem tibqa' maquda flimkien miegħu. Meta nkun rieqda nofrili kull taħbita ta' qalbi. Meta nqum li ntilef fih mingħajr ma ngħid kelma waħda. Meta nqum nadura s-Santisma Trinità l-ftit u nrotħar lill-Alla li reġa' tani jum ieħor sabiex il-misteru tal-inkarnazzjoni ta' Ibnu ikun jista' jerġa' jtenni ruħu fija u sabiex għal darb'oħra l-passjoni ħarxa tiegħu tkun tista' terġa' sseħħ quddiem għajnejja. Jiena mbagħad nipprova nagħmlilu iktar faċli Ġesu li jgħaddi permezz tiegħi għand terwieħ oħra. Immur kullimkien ma' Ġesu. Il-preżenza tiegħu takkumpanjani kullimkien. Kemm hija sabiħa eżistijaj. Hekk dan il-mod kif Fawstina meta titqarben u timtela bil-realtà tal-Ispirtu tal-Alla mal-Missieru mal-Iben kif tibqa' tgħix dil-preżenza. L-ewwel ħaġa tgħid. Nipprova, mela mhux dejjem jirnexxiela. Okej, mela anke aħna ma nqatawx qalbna eżistijaj. Nippruvaw nagħmlu ħilitna u x'tipprova. Inżommlok kumpanija matul ġurnata, ma nħallekx waħdek lanqas għal waqt wieħed. Kemm sabiħa eżistijaj. Aħna Alla jammar fina. L-Ispirtu tal-Alla, Trinità tgħix fina, aħna nżommu kumpanija lil dan Alla li jgħix fina, ma nħalluhx waħdu lanqas għal waqt wieħed. Għandna dan is-sens fil-qalb tagħna eżistijaj. Għannek dil-ħaġa, aħna konxi niftakru fil-preżenza tal-Alla matul il-ġurnata. Alla li jammar fik. Dan Alla ħanitek li inti tabernaklu tiegħu iġġorru miegħek kull fejn tmur. Int matul ġurnata tidħol f'komunikazzjoni miegħu. Meta kont żgħir jien eżistijina l-edukazzjoni tiegħi meta kont żgħir ħafna ħadd ta' St. Francis l-Isla u Bormla. Imbagħad mill-year 3 sal tieni sena ta' sixth form ħatta ġewwa De La Salle Brothers il-Birgu. U ħaġa li nibqa' niftakar meta kont De La Salle li il-lessons it-teachers tagħna kienu dejjem jibdewhom b'talba qasira li San Juan Battista De La Salle kien tal-Brothers. It-teacher kienet tgħid, "Let us remember that we are in the holy presence of God." U aħna kollha konna ngħidu "Let us adore him" bħala studenti. U di baqgħet ittimbrata f'moħħi u f'qalbi li niftakar ta' spiss li jien qiegħed fil-preżenza tal-Alla. Kemm għandna bżonn nfakru lil nfusna matul il-ġurnata li l-mulej l-Ispirtu tiegħu jammar ġewwa fija, ma rridx inħallih waħdu. Fawstina tgħid li hija tagħmel dan anke meta ikollha xogħol x'tagħmel, it-tfajliet li kellha tuħsib fil-kunvent, etc. Qalbi dejjem tibqa' maquda flimkien miegħu, ma hija kwistjoni interjuri. Hija kwistjoni tal-qalb tagħna li minkejja li aħna għandna x'nagħmlu, aħna f'kollox nistgħu nkunu maquda l-mulej. Sant Ignazju tal-Loyola hekk lill-Patri Ġiżwiti tom ħafna din ir-realtà li aħna nistgħu nsibu l-Alla f'kollox. Finding God in all things, f'kull ċirkustanza, so jekk qed taħdem, jekk qed tistudja, jekk qed tipprepara priedka, jekk sejjer ix-xogħol, jekk qed issajjar, inti tista' ssib l-Alla f'kollox għaliex għax Alla huwa fik il-ħin kollu. Qed tagħmel x'qed tagħmel. Eżisti. Din hija realtà li aħna rridu nikbru dejjem aktar fiha. Nitalmu li anke meta aħna mħabbtin nittrejnjaw lil nfusna li naħsbu f'Alla. Eżisti. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, Teresa of Lisieux, kienet tgħid li ma jgħaddux 3 minuti li ma taħsibx f'Alla. Dawn kienu nisbħan eżisti ta' bid-djufija tagħhom
Teris kienet ħafna distratta anka fil-momenti tat-talb tagħha, imma tgħid ma jgħaddux 3 minuti ma niftakarx f'Alla. Alla li huwa fina. Faustina tkompli tagħtina anke eżempju prattiċi kif kienet tagħmilha. Meta tqum toffri kull taħbita ta' qalba, tintilef f'Alla ta' dura Trinità mingħajr ħafna kliem, imma tkun konxja ta' dil-preżenza eżisti. Kemm għandna bżonni anke aħna nitalmu kif m'hemmx għalfejn ħafna kliem, imma li nkunu aware minn din il-preżenza eżisti. Jitejt minn filgħodu, minn meta nqum. U toffri l-qalb għax hija ħaġa anterjuri. Wieħed mill-kodba spiritwali hekk sbieħ li qed isir popolari ħafna fi żminijietna huwa tal-Karmelitan Brother Lawrence. Il-ktieb jismu The Practice of the Presence of God. Huwa ktieb illi fih xi affarijiet li huwa qal, xi itriżar li kiteb u xi hekk massimi spiritwali tiegħu illi ħarġet anka edizzjoni kritika, ġifieri ftit iktar studju xjentifika mill-Patrijiet Karmelitani. Fej dan Brother Lawrence li il-ministeru tiegħu fil-komunità kien li kien kok isajjar, però kien jagħmel kollox fil-preżenza t'Alla. Il-ħin kollu iġib f'moħħu jagħmel ħiltu bil-mod il-mod kiber fiha din fil-preżenza tal-Mulej. U jgħid li din hija l-iktar triq sikura u faċli biex nikbru fil-ħajja spiritwali li nemmnu fil-preżenza ta' Alla ġewwa fina. Speċjali eżisti l-Ispirtu Santu Pentekoste dak li għamel li dan Alla ta' barra minna biex ngħidlek ġie għammar ġewwa fina. Il-Pentekoste tagħna li seħħ l-ewwel darba anke fil-Magħmudija. Tkompli tgħid Faustina hawnhekk. Illi mhux biss timtela bil-preżenza ta' Alla tal-Ispirtu Qaddis biex iżżomm l-kumpanija u tgħix maquda miegħu matul ġurnata. Imma mbagħad biex ngħidlek dil-esperjenza kontemplattiva tal-preżenza tal-Ispirtu fiha issir esperjenza evangelizzattiva kif tgħidlek. Jiena mbagħad nipprova ara Faustina kemm jum li dejjem tipprova, tipprova tkun fil-preżenza t'Alla u tipprova tevangelizza kif. Nipprova nagħmel ilu iktar faċli l-Ġesu li jgħaddi permezz tiegħi għal terbieħ oħra. Immur kullimkien ma' Ġesu. Il-preżenza tiegħu takkumpanjani kullimkien. Kemm hija verità eżisti. Aħbok irridu nsiru bħal Marija. Marija li meta niżel fuq l-Ispirtu Santu Ġesu jitnissel fiha, tgħix maquda miegħu u tweldu tagħtih lid-dinja. Aħna hekk irridu nkunu. Aħna tabernakli tal-Ispirtu biex kull fejn inkunu aħna nagħtu l-Ispirtu. Aħna b'xi mod irridu nkunu bħal Ġesu xulxtat. Li kif hu tal-Ispirtu aħna wkoll nagħtu l-Ispirtu lil xulxin. Aħna nwasslu l-Ispirtu t'Alla strumenti fidejh biex jingħata l-oħrajn. Ġesu joħroġ minna. Nagħmlilu aktar faċli li jgħaddi permezz tiegħi għand terbit oħra, tgħid Faustina. Din l-evangelizzazzjoni li tagħti l-Ġesu ta' ġewwa fik lil persuni oħrajn. Kemm hija sabiħa eżisti. Mhux li kien il-kol kemm aħna neħtlu iktar fil-profond ta' dal-misteru li aħna tempju tal-Ispirtu Santu. Maqudin miegħu aħna maqudin mat-Trinità, ngħixu fil-preżenza tiegħu u nagħtuh lill-oħrajn. Hemmhekk eżisti verament insiru insara dejjem aktar maquda ma' Alla mimlija bl-Ispirtu Qaddis. Alla Santa Faustina tkompli turina it-triq anka f'din il-mixja li qegħdin nagħmlu. Ħalli naraw kif anka dak li tallimna Knisja, tallimna l-kelma t'Alla dwar l-Ispirtu Santu qed narawh f'lejxin prattiku eżistenzjali ta' waħda mill-qaddisin kanonizzati xil-qaddisin qegħdin hemmhekk biex juruna it-triq. Jalla dan l-istess Spirtu Qaddis li ħadem Faustina aħna tu l-ispazju biex jaħdem fina wkoll.